Sħarriġ li sar mill-Oratorju Don Bosco Għawdex wara proġett li sar fost żgħażagħ Għawċin juri li nofs l-istudenti Għawċin li jgħixu Malta mhumiex kuntenti bis-sitwazzjoni tagħhom u jixtiequ jbidlu. L-isħarriġ jikkonkludi li din ix-xewqa probabbilment ġejja mill-fatt li 67% minnhom jgħixu waħedhom u għalhekk ibatu minn solitudni għaliex ikunu l-bogħod mill-familji tagħhom. 58% taż-żgħażagħ Għawċin jikru appartament biex joqogħdu f'Malta, waqt li 42% joqogħdu f'xi appartament li l-familja tagħhom tkun xtrat f'Malta. 57% tal-istudenti jgħixu ma' xi ħadd ieħor, waqt li 25% joqogħdu waħedhom. Jirriżulta li l-maġġoranza taż-żgħażagħ Għawċin li joqogħdu Malta jiġifieri 92% jaqsmu lejn Għawdex darba jew darbtejn fil-ġimgħa, 8% oħra jaqsmu lejn Għawdex kuljum. F'dan l-istħarriġ iż-żgħażagħ kienu mistoqsija wkoll dwar l-appoġġ finanzjarju li jingħataw. 66% qalu li l-istipendju jista' jkun aħjar u waqt li 17% qalu li dan mhux biżżejjed, 17% oħra qalu li dan huwa biżżejjed għall-ħajja li qed jgħixu. Min-naħa l-oħra 83% taż-żgħażagħ qalu li l-appoġġ finanzjarju tal-familja huwa importanti ħafna lihom. L-isħarriġ jikkonkludi li għalkemm ħafna żgħażagħ Għawċin jaspiraw għall-indipendenza fil-ħajja tagħhom, l-Għawċin f'Malta jibqgħu madankollu dipendenti fuq il-familji tagħhom għal diversi raġunijiet. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu ta' Għawdex esprimiet tħassib dwar it-tnaqqis ta' 22% minn Jannar li għadda li Jannar ta' sena ilu fin-numru ta' persuni li qattaw il-jieli fil-lukandi f'Għawdex. It-tnaqqis wassal biex ikun hemm anke tnaqqis ta' kważi 12% fin-numru tal-jieli li dawn qattaw f'lukandi Għawċin. L-Assoċjazzjoni qalet ukoll li biex l-analiżi ta' din l-istatistika tkun aħjar, l-istatistika trid tindika kemm minn dawk li marru Għawdex kienu barranin u kemm minnhom kienu Maltin.